Issa naddu għas-sezzjoni li jmiss li tissejjaħ Aqra Naqra. Merħba, inti qatt kellek xi ħabiba li għandek iktar minn 100 sena? Illum se niltaqgħu ma' tifla jisimha Selina, li hekk hi. Il-ktieb jismu Selina t-tifla vampira, kitba ta' Rita Grek, pubblikazzjoni ta' BDL. It-2-27 ta' Settembru. Aziz djarju, illum kelli ġurnata ta' sew mimlija u interessanti. Kienet l-ewwel ġurnata tiegħi fi skola ġdida u nista' ngħid li mort tajjeb ħafna. Is-soltu meta mmur ġa post ġdid, indum ftit sakemm nidra, iżda hawnhekk ma nafx għala. Isnidrajt, tassew ħassejtni komda. Hekk, isnidrajt mill-ewwel. Ngħid il-verità, għal-bidu kont xi ftit imżeżża bħalma nkun dejjem fl-ewwel ġurnata. Għax ngħiduha kif inhi, mhux faċli li kultant snin ikollok tibda kollox mill-ġdid. Immissa drajt. Skużani, bħalissa nsejt li bdejt djarju ġdid u għalhekk irid nintroduċi ruħi. Jien jisimni Selina. Propjament ismi huwa Selin. Imma ommi u missier deċidew li sakemm indumu Malta jsejħuli Selina. Għandi 9 snin, jew aħjar nider ta' 9 snin għax l-età proprja tiegħi hija ta' 105 snin. Nisħajlek tgħid djarju. X'inhi tgħid 105 snin. Imma iva, dik hi l-età vera tiegħi u dan għax jien m'iniex tifla normali, jew aħjar m'iniex kolni umana bħal kumplament ta' tfal. Naħseb li ħawwattek hux. Għandek raġun. Ħalli nispjegalek ftit dwari u ħanibda billi nfehmek l-oriġini tal-ġenituri tiegħi. Mela, missier jismu Draven, huwa mir-Rumanija u għandu madwar 300 sena. Ma nafx eżatt imma xi ħaġa hekk. Kif naħseb indunajt, missier mhuwiex uman, iżda ġej minn razza ta' speċi oħra li mad-daqqatajn jixbu ħafna lill-bnedmin. Iżda fil-verità huwa mhuwiex bniedem, iżda jissejjaħ vampir. Forsi ġieli smajt stejjer ta' vampiri li huma tal-biża', vampiri li joqtlu lin-nies u li huma tant koroħ li tarhom tibsa minnhom. Iżda dan mhuwiex il-każ ta' missieri. Dawn il-vampiri tal-biża' ma nafx jekk jeżistux. Almenu jien qatt ma ltqajt ma' vampirek. Kif tiltaqa' ma' missieri taħseb li hu xi ftit żgħar. Iżda malli tkellmu tibda tinduna kemm dan mhuwiex minnu. U għandu qalbu tajba ħafna u dejjem jipprova jgħin lil kulħadd. Lili u lill-ommi tgħidx kemm inħobbna u jagħmel minn kollox għalina. Huwa b'saħħtu ħafna u għalhekk ħafna drabi jkun jista' jagħmel affarijiet li bnedmin normali ma jagħmluhomx. Pereżempju, darba minnhom kien ħafna maltemp u bir-riħn qalat siġra kbira li waqgħet fuq karozza. In-nies li kienu fiha weġġgħu ma stgħux joħorġu minn ġal karozza. Għalhekk il-papà mingħajr ma ħallihom jindunaw x'kienet jiġri, qabad is-siġra u neħħihom minn fuq il-karozza. Imbagħad in-nies joħorġu minnha u ħadnihom l-isptar. Meta staqsew kif kien irnexxielu jċaqlaq dik is-siġra enormi, il-papà qaħlilhom li fil-karozza kellu apparat apposta li bih seta' jgħinhom. Mur jgħidilhom li kien ollija bidejh stess. Tgħidx kemm kienu damu jirringrazzjawh u lili xtaw li pupa vera sabiħa. Ħaġa waħda biss iddejqu lill-missieri u din hija x-xemx. Tgħidx kemm ilu jgerger li hawn Malta u wisq sana. Huwa ma tantx joħroġ filgħodu, joħroġ biss għall-bżonn u meta joħroġ jilbes dejjem nuċċali tax-xemx skur, beritta kif ukoll ħwejjeġ li għattulu kull parti ta' ġismu bħal qliet twal u flokkijiet bil-kmiem twal. Anka fis-sajf. Huwa jgħid li jekk ir-raġġi tas-sema u tax-xemx imissu mal-ġilda tiegħu jagħmlulu ħafna ħsara. Infatti kemm ilna u Malta darba biss għadu ħareġ filgħodu għax qal li x-xemx bda jħossha anke minn fuq il-ħwejjeġ. Il-mamma qalet li probabbli maħniex se ndumu wisq ngħixu hawnhekk. Nispera li jerġa' jibdielu għax jien vera qed nieħu gost dal-pajjiż. Lili x-xemx ma ddejjaqnix. Anzi, nieħu gost fiha. Malta ħafna aħjar minn pajjiż li konna fih l-aħħar. Li f'xita u temp ikra ma jagħmilx. Issa almenu l-papà sab xogħol filgħodu u matul il-jum qed jorqod. Hekk forsi jkun qalbu ma nitilqux. Issa ħanejlek xi ħaġa dwar ommi. Ommi jisimha Emma u hija mill-Irlanda. Il-bnedmin
isejħula Saħħara. Iżda timmaġinax li ommi xi waħda minn dawk li ġiri naraw fil-kodba b'xi kappell iswed bil-ponta, b'ċajkra u dufreja twal. Il-laħwa kemm qabditni kurzita issa aktar dwar Selina u l-familja tagħha. U min jaf, Selina tgħid se tkun tagħmel il-maġija bħal ommax naħseb la Saħħara tagħmel maġija. Se nkompli naqra jien għal darb'oħra.